Nhar it-tnejn li għadda l-Partit Laburista protesta mal-awtorità tax-Xandir dwar żewġ items tal-aħbarijiet waqt il-bulletin tal-PBS tal-ħadd li għadda. Protest minnhom kien dwar il-fatt li fil-waqt li l-PBS irrapporta diskors tal-mexxej Laburista Joseph Muscat b'reazzjoni għal dikjarazzjonijiet ta' mibeda li saru minn esponenti nazzjonalisti, l-istess PBS injora assolutament il-każ il qam fuq dawn il-kummenti. It-tieni ilment kien dwar servizzi li fih kien intervistat Sajmin Busuttil bħala delegat speċjali ta' Lorenz Gonzi, intervista li ma kellha l-ebda relevanza nazzjonali għaliex ir-relevanza tagħha kienet purament partiġjana. Fi stqarrija l-kellim Laburista Gino Kawki qal li peress li ninsabu f'kampanja elettorali, l-awtorità tax-Xandir kienet mistennija tisma' dawn l-ilmenti b'urġenza u dan skont regolamenti tagħha stess. L-awtorità tax-Xandir iżda għażlet li tisma' dawn l-ilmenti wara l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' nhar is-Sibt. Gino Kawki qal li din id-deċiżjoni ser tħalli impatt negattiv għaliex jekk jingħata rimedju dan se jkun tard wisq peress li jkunu għaddew l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. F'dak il-każ ir-rimedju jista' jitqies bħala ineffettiv.